Total rekord ta' 507,646 passiġġier jgħaddu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta x-xahar li għadda. Bekk ix-xahar ta' Awwissu ta' din is-sena jibqa' mfakkar fl-istorja bħala l-aħjar xahar li qatt kellu sa issa l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fis-qarrija l-EMA qalet li dawn il-figuri jikkuntrastaw bil-kbir mal-ammont ta' passiġġieri li għaddew mill-Ajruport 10 snin ilu, jiġifieri 355,000. Dan ifisser li f'tem ta' 10 snin l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rażida ta' 43% jew 152,000 passiġġier iktar. F'reazzjoni għal dawn ir-riżultati, il-Ministru għat-Turiżmu Carmen Uvella qal li dawn il-figuri juru il-progress illi sar fl-industrija tat-turiżmu. Qal li l-indikazzjonijiet juru biċ-ċar li r-riżultati għal din is-sena se jkunu pożittivi. Min-naħa l-oħra ħeġġeġ għal iktar impenn biex pajjiżna jiġbed leħ turisti anke fix-xhur xitwin u dan biex tkun assigurata sostenibilità f'din l-industrija tant importanti għall-ekonomija Maltija. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-EMA Markus Klaushofer qal li dawn il-figuri jirriflettu s-suċċess li qed ikollu pajjiżna fl-industrija tat-turiżmu. Il-kap eżekuttiv ta' l-MTA Josef Formosa Gawċi qal li dawn ir-riżultati eċċellenti waslu grazzi għal deċiżjonijiet għaqlin li ttieħdu fl-aħħar xhur minn dawn kollha interessati għal ġid ta' dan is-settur. Sa dan it-tant 4 mill-5 swieq ewlenin għal passiġġieri fl-ajruport irreġistraw tkabbir ix-xahar li għadda. Passiġġieri mill-Italja żdiedu b'18% waqt li kien hemm żieda wkoll fost il-passiġġieri minn Franza, il-Ġermanja u r-Renju Unit. Kien hemm żieda wkoll ta' 8.7% fil-passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Internazzjonali bejn Jannar u Awwissu meta mqabbel mal-istess 8 xhur tas-sena 2012.